Il-ħefa fl-attak ta' Taxin kienet karatteristika importanti fir-rebħa tagħhom kontra Mosta. Daniel Mariano Bueno fetaħ l-iskor ma' 13-il minuta lob wara li rċieva cross minn Maxxelluk mingħand Andrezino u bil-goalkeeper biss xielep Dante Fasut fil-baxx biex tefa' lir-Rainbows minn fuq. Mosta ħarġu determinati fit-tieni taqsima wara biss minuta dawn ġabu draw. Daniel Mitef inkariga ruħu mill-corner u b'daqqa ta' ras minn kaxxa żgħira Ferdinando Aba bħalla lill-plejers ta' Taxin jippruvaw jaqilgħu il-ballon il barra biex il-Mosti reġgħu daħlu fil-partita. Taxin reġgħu marru fil-vantaġġ fis-67 minuta meta Andrezino ġab lill-bajada waħdu li kien totalment żmarkat u hekk kif għalaq id-distanza minn Mahabel tefa' xogħol ċentrali u ċaqlaq ix-xibka. Mark Tanti għadda ballun lill-Bueno fl-84 minuta, l-ewwel xut tiegħu ġie salvat temporarjament minn Habet, iżda l-ballun reġa' ġie f'saqajn il-Brażiljan li b'faċilità tefa' l-ballun fix-xibka u aċċetta r-rebħa għar-Rainbows. Skor finali ta' xi Rainbows 3 Mosta wieħed li huwa bitlet tal-partita ġdiputat Daniel Mariano Bueno ta' Taxin Rainbows. Balzan elbu l-melita b'żewġ gowls kull taqsima biex bekk komplew jersu vixxin Taxin Rainbows fil-ġrieda biex jakkistgħu post mal-ewwel sitta. Huma fetħu l-iskor wara biss 14-il minuta. Cross Maxxelluk ta' Elton qabeż id-difensuri ta' Melita bil-ballun jasalant Renato Conceição li qabeż difensura ta' Melita bel tefa' fix-xibka wara Guglielmo Gabilondo Garcia. Balzan zidu l-vantaġġ fit 33 minuta meta Pedrino daħal bil-ġirja fil-kaxxa u spara fix-xibka. 17-il minuta mit-tmiem Melita spiċċaw jilagħbu baxra meta tkeċċa sostitut Luke Sammut meta ntura l-karta ħamra għal faul fuq Christian Caruana. Balzan approfittaw mill-vantaġġ numeriku biex skurjaw żewġ gowls oħra. 2 minuti wara Balzan għalqu l-logħba meta Pedrino tefa' l-ballun fix-xibka minn rebound wara li x-xut ta' Conceição ħabat mal-Menduda biex huma skurjaw ir-raba u l-aħħar gowl tagħhom 5 minuti mit-tmiem wara azzjoni personali ta' Elton li x-xut fil-baxx qele paraba darba lil Gabilondo. Riżultat finali Balzan 4-0. Il-POV player tal-logħba kien ivvutat il-plejer ta' Balzan Pedro Calzado. Mill-logħba l-aktar mistennija tal-ġimgħa Valletta kienu kapaċi jelbu l-isfida ta' Pirkirkara gowl uniku skurjat fl-ewwel taqsima minn Ian Zammit. L-ewwel ċans tal-logħba jkun ta' Barbosa fil-11 minuta. Kien free kick diretta dal-istess plejer li jistampa l-Menduda, bil-ballun ikun parzjalment klirjat minn Haruna Xola. Biex ma' 25 minuta ċans tajp għall-Pirkirkara biex jifqu l-iskor. Herrera jitfa' ballun għan-nos fejn isib il-Jonathan. Dan tal-aħħar jara xxut tiegħu mill-viċin salva tajjeb mill-keeper ta' Zuh Belti Jens Cini. Biex ebnu tibiss qabel minn l-ewwel taqsima daqqa d-daħar tal-Beltin. Din ir-Roxa dos Santos iġimmuli l-karta ħamra wara dan derli ta' daqqa ta' sieq lill-plejer Zek Muscat. Iżda Dimo waqfitx il-Beltin biex ikompju jattakkaw u fil-fatt 3 minuti biss wara tkeċċija dawn jiftħu l-iskor. Kien cross minn fuq il-lemin ta' Gabriel da Silva li jsib il-lin Zammit żmarkat li b'daqqa ta' ras preċiża jieleb ir-Ruben Gawċi. F'tieni taqsima l-iskor ma nbidlux hekk kif iż-żewġ tim li jippressaw għall-gowl. Fil-65 minuta x-xut ta' Paul Ferenc barra l-kaxxa, Jens Cini għal darbora pront u jtir tajjeb biex isalva l-ballun. Biex fil-ħin mod iżejjed mir-referi wara żbalt id-difiża kalkariża jipprofitta sostitut Ogun Upe. Iżda Gawċi jkun attent u jdawwar f'corner. Bekk skor finali jkun dak ta' Valletta wieħed Birkirkara xejn. Dan riżultat Valletta jitlgħu 3 punti fuq l-istess Birkirkara. Il-BV plejer tal-logħba ġifutat il-plejer ta' Valletta Gabriel da Silva bir-referi għal din il-partita ikun Alan Mar. Rot ta' xejn f'logħba li pjuttost qatet il-kundanna lil dawn iż-żewġ timijiet li se jilagħbu fir-relegation pool meta jinqasam il-kampjonat fit-tieni fażi tiegħu. Ma' 22 minuta lejn tingrek ta' qormi tanta xorti ħlejn il-lasta, Warner dawwar f'corner u kien l-istess Warner li mejjun mill-Minduda dawwar corner fit 42 minuta minn free kick ta' Wellman. Mal-ftuħ tat-tieni taqsima reġgħu kienu l-qriema li resqu viċin, Bondi minn quddiem il-lasta jitfa' għoli. U ma' 80 minuta, Florian attantaw ikunu perikolużi meta x-xut ta' Luca Qasa kien imdawwar f'corner minn Farrugia. Riżultat finali, Ormi xejn Floriana xejn, bil-logħba tkun ikkontrollata mir-referi Kevin Azzopardi, fil-waqt li l-BOV player tal-logħba kien Moses Avila Perez ta' Orm. Hibernians ħadu 3 punti importanti biex żammew il-pass fin-naħa ta' fuq tal-klassifika u reġgħu qabżu fit-tieni post bir-rebħa ta' 2-1 fuq it-tim ta' Sliema. Ma' 9 minuta Hibernians marru fil-vantaġġ kien free kick ta' Lima klejt infajilla b'daqqa ta' ras tefa' fil-ġog tax-xibka għal-wieħed xejn. Appena għaddew 10 minuti minn azzjoni simili Sliema ġabu drop. Min flikki kien il-xut ta' Ivan Watts li kien devjaħ ċifti, Mario Muscat ma jkun jista' jagħmel xejn ħlief li jibqa' jħares lejn il-ballun tieħel fix-xibka u hekk intemmet l-ewwel taqsima.
Maftuħ taħtini taqsi ma ħajbern jinsħarġu jfittxu l-gol biex jaġġaw morru fil-vantaġġ. Mal 50 minuta xut talima kien imdawar f-corner minn Zammit, u mill-corner ħajbern jismarru minn fuq. Il-ballun wasal għand Cowen li xut tiegħu kien imblukkat, bl-isfer tispiċċa f'saqajn Dos Santos li b'xi mod irnexxru jżerżaq il-ballun fix-xibka għal 2-1. Fi 58 minuta Woods kien sfortunat li minn azzjoni ta' corner id-daqqa ta' ras tiegħu għaddiet titbarra mill-minduda. Bil-logħba tintemm ħajbern jistnejn slima Wanderers 1 u l-logħba kienet ikkontrollata mir-referi Mario Aba li waqt li l-POV player tal-logħba kien imputat Jackson Lima ta' ħajbern jis. Patrick skurjat fl-ewwel taqsima mill-akkwisti ġdid ta' Hamrun il-player Franciszek Scandia Lumbilla tarab għall-Spartans fuq rabat Ajax fi skor ta' 3-1. L-ewwel gol Hamruni ġiet skurjat wara 14 minuta cross mill-lemin ta' Gianluca Calabretta daqqa ta' ras ta' Ryan Spiteri salvata parzjalment minn goalkeeper Jonathan Assapardi. Il-ballun spiċċa għand Scandia Lumbilla li mill-viċin tefa l-ballun ġewwa. Erba' minuti wara il-Hamrun jiddoppjaw l-iskor. Terence Vella sarra pallun il-difiża rabtija, dan ikkrossja fin-nos fejn sab li Lumbilla li mill-viċin ma kellu l-ebda diffikultà jagħmel l-iskor 2-2. Fi 22 minuta kellna azzjoni rabtija fejn David Azzopardi kompla lejn Fendas Carrillo li tentattiv tiegħu però ġim dawwar corner mill-goalkeeper Andrea Cassar. Sabiex fi 39 minuta Hamrun jagħmlu l-iskor 3-2. Pasta David Camilleri lejn Terence Vella dan kompla lejn Lumbilla li ġib Pawlija tilkaxxa mill-goalkeeper Azzopardi. Penalti moti mill-istess player Franciszek Lumbilla li jagħmel l-iskor 3-2. Fit-tieni taqsima tim Hamrunis ikkontrolla tajjeb il-vantaġġ tajjeb li kellu sabiex 8 minuti mit-tmiem tim Rab jiskurja l-inkuw tiegħu. Gowl wasal minn penalti wara li Luke Grek waqqal il-Pandas Carrillo fil-kaxxa u minn penalti kien Justin Felice li jelef il-kormi għal riżultat finali Hamrun Spartans 3 Rabat Ajax 1 partita rrepjata minn Clayton Pisani bil-POV player tal-logħba ġibutat il-player ta' Hamrun Scandia Lumbilla. Wara r-rebħa ta' Hibernians, issa dawn telgħu fit-tieni post tal-klassifika kull bista' il-leaders u champions Valletta. Il-klassifika kollha hija.